Matul l-aħħar jiem il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ħareġ bil-gidba li l-mexxej Laburista Joseph Muscat irid jifriża il-paga minima. Din il-gidba tal-Prim Ministru kienet miċħuda minn imsieħba soċjali differenti li l-kol qalu li huma qatt ma semgħu lill-mexxej Laburista jagħmel din id-dikjarazzjoni. Fl-aħħar sigħat kien imiss li l-kampanja negattiva tal-Partit Nazzjonalista tisfa fil-mira ta' esponent ewliena nazzjonalista, il-kandidat Ewroparlamentari Simon Busuttil. F'kummenti mal-Gazzetta Malta Today, Busuttil qal li l-kampanja elettorali mhux uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista bdiet b'mod diżappuntanti. Busuttil żied li kien jippreferi kieku l-kampanja tal-Partit Nazzjonalista bdiet fuq nota ħafna iktar pożittiva b'idejat friski. Il-kummenti ta' Busuttil ġew fl-istess ħin l-eks Ministru u Kummissarju Ewropew John Dalli fil-programm bla aġenda għamel kritika qawwija ħafna kontra l-kampanja tal-aħħar jiem tal-Partit Nazzjonalista fuq il-paga minima. Dalli saħaq li dak li qal Joseph Muscat huwa l-kollox differenti minn dak li qed tipprova timplika il-magna tal-Partit Nazzjonalista. Muscat qal li mhux se jżid il-paga minima. Jiena f'10 snin li għamilt Ministru tal-Finanzi nista' niggarantilek li dik kont ngħidha għatta 10 darbit żgur kull sena meta l-unions kienu jiġu jitolbuni biex inżid il-paga minima. Li m'għandix taqsam mal-cost of living. Dik hija ħaġa dik hija l-miżinterpretazzjoni li ingħatat. Bl-aġenda Dalli spjega wkoll li f'25 sena gvernijiet nazzjonalisti qatt ma żiedu il-paga minima. Jiena dejjem kont ngħid le ma ħnissa nżidu il-minimum wage u fil-fatt qatt ma żidna l-minimum wage. Fl-10 snin tiegħek. U anke qabel u anke wara. Jiġifieri f'dawn l-aħħar 25 sena nkun korrett jekk ngħid qatt ma żdiedet. Il-minimum wage ma żdiedet qatt. U għaliex? Hija ovvja għaliex ukoll. Ela għaliex min jaf kif jaħdmu l-finanzi tal-gvern u l-liġijiet kollha li għandna fuq il-finanzi tal-gvern. Il-minimum wage hija il-bażi, hija trigger tal-ispejjeż tal-gvern. Illi kif iżżid lilha splodejt l-ispiża kollha tal-gvern.